Malta Enterprise l-entità governattiva li tieħu ħsieb li tħajjar l-investiment lejn Malta u T-Systems Deutsche Telekom, l-ikbar kumpanija tat-telekomunikazzjoni fil-Ġermanja, iffirmaw memorandum of understanding biex jibda jingħata servizz ta' blockchain lil kumpaniji li jinvestu f'Malta. Il-ftehim ġie ffirmat mill-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia u l-Kap tal-Marketing Globali ta' T-Systems waqt l-ikbar konferenza diġitali Ewropea Digital X f'Bonn fil-Ġermanja. Konferenza li għalija attendew madwar 200 kumpanija minn fost l-ikbar kumpaniji diġitali fil-Ġermanja u internazzjonali biex jaqsmu l-esperjenzi u opportunitajiet fis-settur diġitali. Il-Malta Enterprise hija l-ewwel entità internazzjonali stinaqat ma' T-Systems biex toffri sistema ta' blockchain għal kumpaniji reġistrati Malta li jridu jagħmlu proġett ta' blockchain. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia qal li dan il-ftehim se jkompli jżid mal-valur ta' pajjiżna bħala blockchain island. U għazit jgħid li sħubija tal-Malta Enterprise ma' T-Systems se toffri l-opportunità lill-iktar kumpaniji ta' blockchain li jinvestu f'pajjiżna u joħolqu impjiegi ta' kwalità. Qed joffru servizz fuq blockchain u bħala partners tagħhom għażlu lil Malta u l-Malta Enterprise biex ikunu parti minn din is-sistema li joffru servizz. Dak huwa tajjeb ħafna l-kumpaniji li jkunu ħajsetjaw il-proġett tagħhom ta' blockchain ġewwa Malta u aħna bħala pajjiż li ħadna ir-reputazzjoni ta' blockchain island anke minħabba regolamentazzjoni u l-liġijiet li għamilna u l-fatt li kumpanija tal-kalibru ta' Deutsche Telekom tiġi Malta u toffri s-servizzi tagħha għal kumpaniji li ħassetjaw ġewwa Malta hija xi ħaġa ta' kalibru kbir u anke tolli il-vantaġġ li kumpanija internazzjonali tiġi tissettja l-proġett tagħha ta' blockchain ġewwa Malta. Fl-iffirmar fil-Ġermanja l-Kap tal-Marketing Globali ta' T-Systems qalet li s-sistema li qed joffru se żżid mar-rata ta' suċċess li jkollhom il-kumpaniji ta' blockchain. Saħqet li għażlu lil pajjiżna għal dan l-investiment għax Malta hija l-unika pajjiż fl-Ewropa li jirregola dan is-settur kif suppost. Is-Sur Farrugia saħaq li b'isem Deutsche Telekom u T-Systems ġurisdizzjonijiet bħal Malta jkomplu jżidu l-valur. B'din is-sistema qed tagħti vantaġġ kbir lil kumpaniji internazzjonali li se jkunu qegħdin ħarsu lejn Malta biex anke permezz tal-liġijiet u regolamentazzjoni tagħna jkunu qegħdin jissettjaw il-proġett tagħhom ġewwa Malta. Jiġifieri il-vantaġġ issa huwa li f'Malta kumpaniji internazzjonali jistgħu jiġu u jużaw is-servizzi ta' T-Systems li jkunu qed joffru s-servizz tagħhom fil-blockchain. Is-sistema teknoloġika ta' T-Systems se tiġi ċertifikata mill-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali biex tkun tista' toffri dan is-servizz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.